Sille, fil-palazz fejn naħdmu ngħixu ġat waħda tinkiter li gerxet il-kollha. Sa anka l-impexxi. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kont qed ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Kultant ikolli nammetti li komda li tkun statwata, ma jaqbdekx ġuħ, ma tħossokx ħajjin, imma bla gosta u kultant inħossni waħdi. Intom hemm qegħdin naqraw flimkien. Kremlinu. Waħda mill-istejjer tiegħu. Kremlinu jagħtihom kedda. Kien il-15 ta' Marzu, daq l-iżveljarin ta' fuq il-komodina ta' ma' ġenb is-sodda ta' Kremlinu u kif semgħu qam kollu eċitat għaliex kienet ġurnata speċjali. Illum kien eluq sninu u għalaq 12 sena. Kull sena il-mamma kienet tagħmillu kejk delizzjuż imżejjen b'kull tip ta' ċikkulata u krema. Niżel it-taraċ jiġri, ikkargat biex jara x'kejk għamlitlu din is-sena. X'indaħal fil-kċina però ma sab l-ebda kejk, iżda minflok sab lill-ommu taġġel u tagħti biex tlest il-faċendi. Kif lemħitu diħel fil-kċina qaltlu, isa krem, ħaffef u kull il-breakfast, għax qiegħda tarda l-għodu. Id-diżappuntat qabad l-iskutella u ħata fiċ-ċereali malajr. Possibbli kienet insiet li kellu l-birthday. Qalbu sewda, Kremlinu żbarazza warajh, sellem lill-ommu u ħareġ biex jilħaq il-private tal-iskola. Poġġa bil-qiegħda quddiem nett u qatt jistenna lil ħabib tiegħu Tony li s-soltu kien ipoġġi ħdeħ. Iżda meta tela, Tony sellimlu malajr u ma ripoġġi fuq wara ħdejn Mikiel. Kremlinu kien konfuż għax qatt ma għamel hekk. Imbagħad illum minn dawk il-jiem kollha. Ħass qalbu tingħafas għax Tony żgur kien jaf li kien eluq sninu llum. It-tfal kienu jaslu kmieni l-iskola u kif bdew neżlin mill-private, innota li ħafna minn sħabu kienu mobbin iktar mis-soltu. U għal-moment inkwieta li nesa xi ħaġa importanti d-dar, peress li ma tantx kellhom lezzjonijiet illum. Kenna nġibu xi ħaġa magħna llum, staqsa lil Martinu kif ralu l-borża taċ-ċaruta fidu. Martinu nħasad. Kemm jinnota dan għal bejnu bejn ruħu? Le, Krem, ġibt xi affarijiet biex insellef lil Mikiel. Laqlaq Martinu u jħares lejn l-art. X'ħasselfu? Staqsih kurjuż. Martinu ħaseb malajr. Xi affarijiet għal proġett tar-riċiklaġġ li qed jagħmel. Improvvizza ħesrem waqt li mqala xajneħ minn maż-żarbuna, qisu kien qiegħed jeżaminha bir-reqqa. Xi proġett hu dan? Kompla jistaqsi konfuż. Dak kif ma kienx jaf li kellhom proġett fir-riċiklaġġ. Għalfejn qisu ma jridx jgħidlu Martinu. Tas-sajjens? Staqsa nkwetat. Martinu kien qiegħed iħossu skomdu immens dawn il-mistoqsijiet kollha u kellu 700 sena sakemm jaħrab minn qudiemu u jmur ħdejn sħabu. Le, Krem, xi ħaġa tal-privat tiegħu, wieġeb malajr u kważi ġera biex jilħaq lil sħabu. Kremlinu ħarruh u dħal wara sħabu fil-klassi. Kien hemm ħafna li kellhom borża ħdejhom. Jiġifieri kollha kellhom l-istess proġett. Stramba. Għal bejnu bejn ruħu. Ma rifittex lil Tony, iżda dan kif ra lil Kremlinu ġej reħ, qabad parlata ma' Kyle, ta' parsi ma kienx induna bih. Ta' ħarsa madwaru, ħadd ma kien qiegħed jagħti kasu, ħadd qisu ma kien jimpurtah minnu. Imdejja u mingħajr ħadd ma min jgħid kelma, intefa' bil-qiegħda f'postu, jistenna l-qampien għad-doq. Fil-verità, Tony ma nesix il-birthday ta' Kremlinu, iżda rid jevita li jsib ruħu waħdu miegħu u ma jmux jikxef is-sigriet li kellu ma' sħabu tal-klassi. Kienu qegħdin jippjanawlu festin żgħir bejniethom u ftehmu li lil Kremlinu jagħtuh x'jagħmel biex iwarrab mill-klassi
ħalli jagħtihom ċans iħejju, jarmaw u jwaħħlu l-bżiżaq. Ftehmu mal-LSI tal-klassi li meta semma x'ridu jagħmlu, iggustathom u għenithom jippjanaw minn wara dar Kremlinu. Kif daqqet il-qampina għal-brejk, qaltlu: Kremlinu, tista' tagħmilli pjaċir u ġibli l-fajl aħmar mill-istafru jekk jogħġbok? Jekk ma tarax fuq il-mejda, staqsil il-miskallejja biex tgħinek tfittxu. Din kienet skuża tajba għaliex diġà kien spjegat il-pjan lill-kollega li tkun ħdejha. Kellhom jieħdu l-ħin tagħhom u jdumu jfittxuh biex iżommu hemm. Tajt sawbu l-fajl?